Boiler numru 7 fil-Power Station tal-Marsa. Għal snin twal kien kruċjali biex seta' kellek l-elettriku id-dar, filwaqt li drabi oħra min jaf kemm ġie għal nies jitkellmu ħażin. Irrispettivament jekk kontx wieħed minn dawn tal-aħħar jew le, issa għandek ċans iżżuru u dan għaliex fit-tmiem il-ġimgħa l-Enemalta ser tiftaħ il-Power Station tal-Marsa għal pubbliku, issa li hija mitfija l kollox. L-Inġinier Silvana Xikluna spjegat kif il-pubbliku ser ikollu l-opportunità li jżur il-Power Station permezz ta' mixjiet iggwidati mill-ħaddiema li ħadmu tul dawn is-snin fil-Power Station. Għalhekk din hija l-aħħar opportunità għall pubbliku biex jattendi u jara l-Power Station minn ġewwa, ħajkun hemm rotot gwidati minn nies li kienu jaħdmu hawnhekk, allura dawn ħajatu mhux biss spjegazzjoni ta' kif jiġi ġenerat l-elettriku ma wkoll ħajatu l-esperjenzi tagħhom x'dawn ilhom is-snin jaħdmu f'din il-Power Station. Ħajkun hawn ukoll filmati ta' kif kienet il-Power Station matul is-snin u ħajkun hawn ukoll esebizzjoni ta' ritratti anke antiki ta' kif kienet il-Power Station. Dawk kollha dilettanti tal-fotografija għandhom l-opportunità biex waqt din iż-żjara jieħdu ritratti u jkunu jistgħu jidħlu f'kompetizzjoni. Min jaf forsi jtellawhom ukoll fuq il-paġna ta' Facebook illi kienet inħolqot tal-Boiler numru 7 wara li 3 snin ilu kien hemm sensiela regolari ta' qtuħ fil-provvista tal-elettriku. Intant, dawk illi jżuru l-post għandhom jilbsu ħwejjeġ adattati u żraben magħluqa minħabba li l-post huwa industrijali. Il-pubbliku jista' jżur il-Power Station is-sibt bejn id-9 ta' filgħodu u s-2 ta' wara nofsinhar u l-ħadd bejn id-9 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar. Filwaqt li dħul huwa b'xejn, l-Enemalta qed ħeġġeġ lill-pubbliku sabiex jagħti donazzjoni żgħira għal Puttinu Cares.